dan huwa fatt reali ta' bniedem id-disprat lil dan il-bniedem ma seta' jitmu ħadd. Għada lik li ma jizbax għalix ma tafx ħsibi jidar dejji b'moħħok u billej toħlom il-wax rosok ma niflax il-ġor fuq spaltek il-biz tal-ħajja ġismek gajjeb wisq u ma jiflax biex tafronta il-ġurnata tħossa ibda mens malu ġewwa fik innifsek ma tistax issib il-wens mis-soċjetà tal-lum inti sibt il-bib magħluq għax kulħadd mitluf fil-ġel mingħajr ċans u n-nifs maħtuha il-mara insidek miljun darba qilbitilek minn flok barda intħallejtu jibqa' ħilek ġewwa s-sodda disprat isħed lil-lejl ma jgħaddi qatt magħluq f'nafsa ta' patija kif tista' l-moħħ tikkontrolla il-psikjatri fejn iridu jdawru ġismek jimlew bil-kalmanti m'għandhom ċans biex ibejħu u bħalbum puċċassar rispakku ma jiġduk iżidulek doża oħra u fusek jonzu mill-ġolfu u missier isma'ni ftit jekk tiġri fija kien bistrit il-sibijiet inħossum tqal minn din il-kobba rrid inħall qatt ma jaqsew il-verità moħbija ġewwa din l-insanità jien missier ta' żewġ tfal ma nitlaqak tinħallihom żgħar il-ħajja għajjitni u saħti ħallitni mifnun kon nimbikem insej kif nitbisem kull jum imli dwejja ma nistaqat nirifzeja it-tolbu għalija u wara mewti jarfu fija.